U l-statement ta' dan id-dokumentarju fuq minnhom kien naqra pjuttost iġelek taħseb. Inti meta tisma' xi ħaġa li għall-ewwel tinstema' jew bombastika, jew ġdida, jew too much, ġest taħseb. Aħseb. U ara fiha x'inhija il-possibilità tal-verità, kemm fem verità fiha, il-kuntest li tkun qed tiġi ovvjament mitkellma fiha. Però da xi ħadd għalhekk kara. Għal int qatt ma rajt lilek innifsek. Int jien qatt ma rajt lil nifsi. Kemm hawn minnkom rajtu wiċċkom? Mhux vera? Ħadd minnkom ma rah wiċċu. Rajtu riflessjoni ta' wiċċek. Idejk rajt, saqajk, jekk ikollok imnieħer kbir forsi dara xi biċċa minn imnieħer. Tifhem? Sewwa, imma ħadd minna ma ra wiċċna, jiena ma rajtux wiċċi. Issa, tgħidli imma meta tħares lejn il-mera, rajtu wiċċek, iva u le. Li qed nara fil-mera hija ir-riflessjoni ta' wiċċi. Infatti tgħidilkom xi ħaġa stramba, ħafna minnkom diġà tafuha. Taf li meta tara inti fil-mera tara l-oppost li int. Ir-right tara on the left u l-left tara on the right. Ġilien tajdu għadi? Iġifieri, the line tara fuq din-naħa. U da the line tara fuq din-naħa. Ġilien donet. Għad ma kontu tafu? Ħawadni ħajjir ħanifmek. Ma kontux tafu għabdu mela. Għabdu mela. U ma ta' taraw mela, taraw li il-parti tal-xelluk tidher fuq il-lemi. U parti tal-lemi tidher fuq ġili għawgħu minn koqgħod ma notajtu għadi. Innata, mhux stramba di. Iġveri inti hekk magħmul tax-xelluk fuq il-lemi l-lemi fuq xejn. Issa xi ħaġa interessanti. L-ispirtu tagħna ħadd qatt ma rah, imma l-kelma il-mera ġagbu tarrafna l-ispirtu. Ix-xjenza ma tistax tgħinek tifhem l-ispirtu tiegħek. Qed tifhem il-psikoloġija ma tistax tgħinek tifhem l-ispirtu tiegħek. Qed tifhmu il-kelma biss, il-kelma li għandna, l-Bibja li għandna li tgħinna nifhmu x'inhu u kif noperaw fl-ispirtu tagħna. Ħaddikom eżempju, mela ħanaqraw din skrittura l-ewwel flimkien. Morru l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23. Morru hemmhekk. Din hija skrittura bażi għal dan it-talim u tgħinkom tiddixxernu u tażlu u tarblu u tiddividu. Sewwa. Pereżempju, meta jiena u inti nidimbu, f'liema erja qed nidneb. Għadni kemm għadni ħija li ġi miegħi llum fil-karozza, George ta' donuts, mhux jagħmilhom iħobb ikolhom. Għalli għax u daqqa ħanaq ta' qalbi u daqqa rrid nispiċċaw insomma beda jgħidli. U ovvjament fimtu għax jien l-istess inħossni. Imma meta jiena u inti nidimbu, l-imparti minnek qed tidneb. Kemm tgħinek di meta tifhem issa li inti spiritu għandek ruħ u tgħix ġo ġisem? Kemm tgħinni issa di li meta jiena qed nidneb hemm parti minni, hemm ħafna studju da, li mhix tidneb. Allura, jekk inti ma tifhmux dat-talim, jekk ma jkollokx għarfien ta' talim, inti tidneb, jibda jħossok ħażin u titqadem taqqal, u inti l-għadu jaqtalek qalbek biex tiqaf. U inti minn għalik għax inti ħassejtek ħażin, jew għax inti dnibt, Alla qata qalbu minnek u inti issa kaput. Kemm hawn minnkom meta tidimbu tħossukom ħażin? Qoli dik. Ejlu grazzi mulej li nħossni ħażin. Il-fatt li tħossok ħażin
ifisser għax għandek l-Ispirtu tal-Alla fik. Kemm meta intom kontu fid-dinja kontu tħossukom ħażin meta tiddimbu? Jiena tgħid kont ħossni tajjeb. Għandu ħossni eżatt, anzi titpattija min jaqla lek il-ħama taqla l-ħama doppju, tifhem tħossok tajjeb. Anzi tħossok ħażin ma għamiltix. Illum bil-kontra. Illum taf li jekk tittaħfer, kemm tittaħfer il-darba? 7 darba kuljum, 7 tittaħfer. Jekk xi ħadd jagħmellek il-ħażin, jew talaq u jekk jista' jkun battiwlu bil-ġid. Ara how nice. Jiena suppost jiena tgħix kemm suppost għandi presence. Għax jiena l-Bibja tgħidlek li l-edewwa tiegħek inti tbierikhom u jiena li hemm min jarani l-għadu tagħhom għax ovvjament pritka l-verità. Illum il-ġurnata kull m'għandek tagħmel biex issir l-għadu ta' ċertu nies, tgħidilhom il-verità. U ssir għadu. Tifhem? Imma l-Iskrittura tgħidilna li aħna rridu nħobbu l-edewwa u nberkuhom nagħmluhom il-ġid. Għaw xi minna tifqaru kieku daqskemm tixtru preżenz. U regali. Sewwa imma isimgħu għax tgħid l-Iskrittura. Verse 23, kemm intom kwiet il-lejla aħwa hi. Amen. Mela, u Alla taslim iqaddiskom f'kollox u jżomkom sħaħ bla mit-tifsa fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Sa ma jiġi Sidna Ġesu Kristu. Isimgħuni aħwa. Di temnu li hija l-kelma tal-Alla? Żgur. Pawlu seta jitlob għax di Pawlu kideba, jitlob xi ħaġa li Alla ma rridx? Ma sedax. Mela Pawlu f'din l-Iskrittura, waħda mill-affarijiet li l-ewwel ma nitolbu hija li rida tal-Alla hija li aħna nkunu mingħajr ma nkunu mit-tifsa fl-ispirtu fir-ruħ fil-ġisem. Mela number 1, xurina. Tliet affarijiet, jurina mill-żewġ affarijiet. Number 1, din hija rida tal-Alla għalik u għalija. Mhux ma tkunx biss mit-tifes fl-ispirtu, imma inkluż fir-ruħ u inkluż fil-ġisem. Di tmur ismawni, jekk naqbad din l-Iskrittura vera u niddajsektija u nistudja għal dawk li jgħidu li Alla jridek marit, ħatmur kontra dell-Iskrittura. Mela Alla jrid il-mart fil-ġismi? Ma jridx hu. Issa kif jiġi? U għaliex jiġi? U għaliex joqgħod? Dak hu mbagħad suġġett ieħor. Imma 100% inti għamilta 100% żgur f'moħħok fil-suket tiegħek fil-understanding tiegħek li Alla ma jridekx marit fl-ebda erja la spirtu, la fir-ruħ u la fil-ġisem. Ngħidilkom kemm issolvija malajr. Din hija għalija nemmen li revelazzjoni skritturali ngħidilkom li għandi tgħinkom lilkom. Meta Ġesu ġi biex jirrestawra il-pjan oriġinali tal-Alla, kulħadd jgħidha warajja. Meta Ġesu ġi biex jirrestawra il-pjan oriġinali tal-Alla. Meta Alla ħalaq il-Adam u Eva, ħalaqhom tajjeb u bomba u glorjużi fl-ispirtu biss. Mela li kieku ma daħal ġidnub. Kieku salum il-ġurnata jgħin ngħixu glorjużi spirtwi, glorjużi fir-ruħ u glorjużi fil-ġisem. Taf li Ġesu ġie għalhekk? Biex aħna nkunu glorjużi fl-ispirtu, glorjużi fir-ruħ, glorjużi fil-ġisem. Issa moħħkom. Fl-ispirtu, fl-erja tal-ispirtu, dak li bil-Grik jgħidulu in numa, l-ispirtu, aħna tiġà salvati. Aħna tiġà mifdija. Kulħadd jgħidha jien mifdi? Diġà. Jien salvat? Diġà. Jekk nidneb, ma nitlibx is-salvazzjoni tiegħi? Fl-Iskrittura mbagħad tidħlu fuq għadi, morru Skrittura, studjawha sewwa fl-ewwel Ġwanni kapitlu 5 morru studjawha waħedkom. Il-Bibja titkellem Ġwanni jgħidlek jekk tara l-ħuk qed jidneb dnub li ma jwassalx għal-mewt, dak itlob għalih. Imma hemm dnub ieħor li ngħidilkom titolbux għalih. Dak mbagħad nitkellmu fuqha. Kemm hawn minnkom ġu li smajtu dat tali? Li qed nitkellem issa fuq is-sal. Ħadd minnkom. Mela ġanna, mela għandna issa ċorma Kristjani li l-mument li jidimbu iħossuhom mal-ewwel ħajmorru l-infern. Mela issa immorru l-ġenna
skont kemm intun tajjeb jiena, mhux iktar kemm għamel Kristu. Issa, dak ifisser li nista' ngħix fid-dnub u nagħmel irrid? Le. Imma jfisser li ħafna Kristjani mhumiex malma jew ma studjawx għax ma tix toħħal biss fil-predikatura x'inti trid tistudja l-kelma wkoll għalik. Sewwa? Sewwa? Li mhumiex malma jew m'għandhomx għarfien f'maġġoranza assoluta li għax inti tagħmel żball ma jaħilx it-tli talenti. Wow, kemm tajba di. Qed ngħin lil innifsi bħalissa. Oh man, I needed that word of encouragement. Qed tifhmu. Mela moħħkoma, mela fl-ispirtu għandi bżonn kamera. Tini kamera please make sure li ġiba tiskwerjani sewwa. Ismawni. Il-ġimgħa l-oħra ħanerġa' nirrepeti dal-eżempju. Qedtilkom aħna tlieta. Spirtu, ruħ u ġisem. Meta jitwilet minn ġdid moħħkom hawn. Udjenza moħħkom hawn. Meta jitwilet minn ġdid inti għandek it-tieni Korintin kapitlu 5 vers 17 tgħid kull min jingħaqad ma' Kristu isir ħolqien jew kreatura ġdida. L-antik għadda kollu. Liema wieħed antik. Ġismi l-istess ġisem ħadd. Provajt nemmen għal-ġisem ta' Schwarzenegger imma marġen minn nexxilix. Tifhem? Sewa, mela l-istess ġisem bqajt. L-istess tul bqajt, sewa, widnejja kif inhuma baqgħu xejn. Ir-ruħ, dik l-erja, ir-ruħ hemm fiha ħafna xi tgħallem rigward ir-ruħ, ħanejdula s-sukja bil-Grik fej jinvolvi il-ħsieb, l-emozzjoni, il-feelings tiegħek, ir-raġuni tiegħek, il-subconscious tiegħek, dik hija kollha parti mir-ruħ, l-aġir tiegħek. Sew dak huwa kollu parti mir-ruħ, is-suke. Ġieli notajtu intom avolja inti Kristjani xorta jitlaqlek? Notajt li inti avolja inti tħobb il-Ġesu u tgħid u taħt u meta tkun qed tadura l-Alla tibda tikbi u tħobb il-Alla u tixtieq tanqu miegħek u mbagħad xi ħadd jirfisek il-kallu u trid tisparalu toqtalu rasu barra? Kif jista' jkun mela Kristjani li xiek? Għax l-Ispirtu biss imwieled minn ġdid. Dan għadu jistragilja battalja bej il-ġisim li ġej mill-art. L-iskont Adam imħabba fih u huwa misħut. Mit-trapp misħut tal-art imħabba fih. U art għal Adam ġi mill-art. Infatti il-kelma uman tfisser mill-art. Mela l-Ispirtu tiegħek ir-ruħ u l-ġisem. L-Ispirtu meta int twelidt minn ġdid, għaraft il-Kristu, qed il-Ġesu ejja f'ħajti, salvani, kun inti s-sit u l-mulej tiegħi u s-salvatur tiegħi, l-Ispirtu tiegħek bħal rocket xu u sar, ismaw, sar bl-istess DNA tal-Alla fih. Iġi għanidilkom ħaġa ħwa, ċertu Kristjani ma jridux jaħsbu that far. ċertu Kristjani, well-meaning, ma jridux jisimaw li jiena għandi natura tal-Alla. Meta jiena twilit minn ġdid, issa jiena għandi spiritu ġdid, maħluq eżatt fuq iġbija ta' Kristu u l-Ispirtu tiegħek biss, kulħadd jgħid l-Ispirtu tiegħi biss. Huwa bla dnub. Bla dnub. L-Ispirtu kif nidneb pastor? Għax għad baqat najn oħra fik. Baqa r-ruħ, l-emozjoni tijak, il-raġuni tijak, l-emerġenzja tijak, il-feelings tijak, il-pakket ta' ħajtek kollu jinsaf dik ir-ruħ. U baqa l-ġisem. Allura meta jina u inti nitwildu minn ġdid, f'daqqa waħda l-Ispirtu tagħna dak kollu li huwa fin-natura Alla daħal fik. Twilit minn ġdid mill-Ispirtu tal-Alla. Ġejt qed tieħu sem fl-istess qed tissieħab fl-istess natura tal-Alla. Lew it-tieni Pietru kapitlu 1 vers 4 u 5.
Sewwa twilit miġiet il-passat kollu għadda. Ġismi m'għandix. Nistess ġismi għandi. Kif naħsibha jekk inti ma tibdix tikber u tibda ġeddet il-femiet tiegħek, tibqa' taħsibha l-istess. Għalhekk inti meta tintaqa' ma' Kristjan tgħid daqqa waħda qed jolli, għalhekk ismawni. Is-sintom bħala river of love. Unu li tibqgħu tgħidu ara dak basta jolli jdejk qalbi qed tagħmel l-iżbal li għamlu ħafna. Dak vera ġenwinament uħobbu l-Alla, imma din l-erja tar-ruħ għada baby. Allura dak issa fil-Bibja tgħid xissejjaħ Kristjan baby. Jon kella Kristjan karnali. Jon kella Kristjan li huwa ma nflok immexxi mill-ispirtu, immexxi mill-emozjonijiet. Allura, il-kelma basta jgħid li jħobb l-Alla, mbagħad rajtu jixrob fil-bar. Basta jħobb l-Alla, mbagħad rajtu jpejjeb. Mbagħad basta jħobb l-Alla u talalu u rid ikisser kull imkien. Mbagħad iddispjaċija. Dak għaliex, għax hemm stragil. Isimgħuni aħwa, jiena wint fl-ispirtu ma nikbrux. Jiena wint fl-ispirtu tiġà ġganti. Ir-ruħ tikber, li mi ir-ruħ? L-emozzjonijiet, il-feelings tiegħek, kif taħseb, kif tirraġuna, is-subconscious tiegħek sewwa. Dak huwa irid jiġi l-iskrittura tgħidlek irid jiġi mġeddet. Irid jiġi salvat ukoll. Mbagħad għandek il-ġisem. Il-ġisem ukoll irid jiġi salvat. Issa isimgħu moħħkom hawn u qogħdu attenti għad-dettall. Pay attention to detail. Ġesu miet biex jifdi sew l-ispirtu, sew ir-ruħ u sew il-ġisem. Tieni Tessalonikin kapitlu 5 vers. Sorry, l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23. Irridet Alla li intkom tkunu tqazza u minar u ma tkunu mit-tifsa. Fl-ispirtu fir-ruħ dik hija ridet Alla. Imma stenna ftit, dal-ġisem xi kultant jimrat. Dal-ġisem jajja. Dal-ġisem wara ftit sigħat jibda jinten. Jew jinten bl-araq, jew jinten b'ċertu rieħ u rifnujiet li għaddu. Jibda jinten. Ma se nafsi, dal-ġisem ma tantx qed jaġixxi mifdi għadu. Moħħkom hawn. Kemm hawn ġieli smajtu l-kelma redeemer? Ġieli smajtu taf xi tfisser redeemer? Xi ħadd li xtrak. Issa l-iskrittura tgħidlek fl-ewwel Korintin, this is powerful. Kapitlu 6, vers 27, tgħidilkom intom ma tafux li intom mixtrija bid-dem ta' Ġesu Kristu mela b'ġisimkom aqdu lill-Alla. Sena ftit. Mela ġismek huwa mixtri imma du mhux mifdi. Wow, this is powerful. Xi tfisser? Jiġifieri l-ispirtu tiegħi mixtri u mifdi. Ir-ruħ tiegħi mixtri u qed tiġi mifdija. L-ġisem tiegħi mixtri imma trid jiġi mifdi. Meta ġej Ġesu ħajġi jsarraf. U dan il-ġisem ħajtina ġisem ġdid li ġej miegħu. Halleluja. Praise God. Grazzi Ġesu. Amen. Mela meta jiena u inti nidimbu, toqgħodx tħallix l-għadu għalhekk l-iskrittura tgħidlek minnu fi Kristu għalih m'hemmx iktar. Sena ftit, imma allura daw ma jdimbux. Jidimbu. Imma min huma dawk li mhux jinduna fil-kontra? Dawk li jgħixu skont l-ispirtu mhux skont il-ġisem. Liema parti tal-ġisem? Ġifieri mhumiex ma jgħixux skont ix-xejra ta' dinja, ma jgħixux, ma jaħsbux bħad-dinja, ma jirraġunux bħad-dinja. Qed tifhem? Għad għandhom it-taqbida li xorta jgħixu bħad-dinja. Sewwa għax jekk inti kien qabli kien jogħġbok innaf l-alkohol qabli xorta qablu jogħġbok l-alkohol. Issa naf, hawn min anka twilet minn ġdid u l-lebliba tal-alkohol titlaqlu, il-lebliba tas-sigaretti titlaqlu. Imma ġilina tajtu inti jkun hemm perjodu fejn tħossok ħaj spiritualment u wara ftit it-tentazzjoni terġa' tiġi ħabbat.
Mela di ma jemiltix, jemena jgħabil għallibta dik, kif raġa tħabbat. Tas kan kpejt il-bira, u l-mulej, grazzi mulej tal-ibdejtni, u issa ma nħoxxej, laqqasek iġibu li €1,000,000, u laqqasek iġib li marra, u laqqasek iġib li raġel. U mbagħad jinnaf, terġa' tiflippja u terġa' kollha ridhom daw. Kif jgħid mhux Kristjan. Għaw xi ħadd qed jifhem xi ħaġa. Għaliex? Għax dik hija l-erja tar-ruħ fejn il-Bibja tgħidlek qed tiġi mifdija proċess. U ma tiġix mifdija għax inti tikber u jkollok xar abjad jew jaqalek. Sewwa tiġi mifdija skont hemm inti tinvesti tħares lejn il-mera. Tħares lejn il-mera. Tħares lej il-mera, l-immera. Sanna ftit, hawnhekk għandi xara barra. Qabżit li xara. Il-lallu xpontaw, għandek ħija. X'qed nagħmel? Il-kelma qed turik fejn huma d-difetti. Amen. Halleluja. Allura inti fl-ispirtu tiġa bħal Kristu. Fir-ruħ il-fidwa tiegħek hija gradwali kontinwa. Mixtri u mifdi, dan. Mixtri u qed niġi f'dan, qed niġi mifdi, proċess. Fil-ġisem mixtri u għad irid niġi mifdi. Qed tifhmu aħwa? Allura issa meta jiena jkolli struggle fl-erja tal-dak li ngħidula l-erja karnali, l-erja karnali ma tinkludix biss il-ġisem, jiġifieri xejn kont nixrob irid nixrob, l-erja tal-karnali wkoll jinkludi l-emozzjonijiet li jiena nħallihom jisbroffaw u jmexxuni huma minflok l-ispirtu. X'jiġifieri? Jekk jiena nimxi b'nuqqas ta' maħfra, qed nimxi karnali. Jekk jien imparla fil-vojt kontra ħuti, qed nimxi karnali. Ġifieri bil-ġisem bl-emozzjonijiet tad-dinja, dinja kjammu. Jekk jiena għadni maqbut jew b'xi maqbut f'xi bizzju, qed nimxi karnali. Mhux għax ikollok tentazzjoni. Ftakar dik tentazzjoni mhix dnub. Jiġifieri tentazzjoni hija dnub ġie jħabbat u int ma ftaħtlux. Mela sakemm ma daħħaltu ġewwa, għadu mhux parti minnek. Qed tifhmu? Il-fatt li il-mument li inti tlu jidħol naqra ejja ma ftit ta' u kif daħal ftit tgħidlu drajtek ta' qodna oħra. U kif qed taħseb li aħjar imorda. Ma hija no peġi. U hija l-mulej jifhimni, ħalli aħna oħra. Qed tifhem? U x'jibda jsir? Inti l-ispirtu tiegħek jibda jiġi mnikket. L-ispirtu tiegħek jiġi mtaqqal. Qed tifhmu? Allura mbagħad inti hemm periklu l-iskrittura titkellem fuqha u nitkellmu fuq mbagħad ukoll. Imma jiena u inti qed nikbru fl-erja tar-ruħ prinċipalment. Amen? Alleluja, grazzi mulej. Qed tifhmu dan aħwa? Mela, jekk aħna mmorru fi ktieb tal-Lut, di diġà qrajniha l-iskrittura ma mhux naqrawha biss irridkom immemorizzawa Lut kapitlu 4. Grazzi Spiritu Santu li tilluminalna moħħna, ħsibietna u femitna. Lut 4 vers 11. Din hija skrittura vera vera sabiħa. U tgħinek ħafna smawha. Vers 12. Il-kelma ta' Alla hija qawwija, ħajja u qawwija. Taqta' aktar minn xabla b'żewġ ixfar. Hija tinfed sa tifret minn xuxin ir-ruħ u l-ispirtu. Mela se ftit. Mela il-psikologu, b'kull rispett lejn il-mara tiegħi li hija psikologa, it-tabib
ix-xjentist, il-psikjatri, il-poplu kollu mediku, ix-xjentisti. Tista' tkun tan-NASA. Jew tmur tieħu NASA, waħda minnu. So, ma jistawx jifirdu u jiddistingwu berruħ u l-ispirtu. Għattifmu? Hija l-kelma li tista' tiddistingwi bej ir-ruħ u bej l-ispirtu. Mingħajr il-kelma aħwa, jiena u int ma nistgħux nifhmu kif jopera l-ispirtu u kif topera r-ruħ. U jekk jiena di ma nifhimiex, nispiċċa qed inħalli lil-għadu jien qiegħda bin-nuqqas tarfin tal-kelma fija biex jikkundannani, iwaqqani dawn u jispiċċa ibedni minn Alla. Iġelni nemmen li Alla sta ċaħadni għax kidnibt. Qed tifhmu? Għalhekk intom kemm hawn minnkom ġieli dnibtu u għajtu fil-ħama u ġajtu qumtu. Għalli dej. Kif irnexxilek tiġi lura? X'biddel? Alla biddel. Waqt li inti kont fil-ħama Alla tbiddel. Biddilt int. U Alla u meta u talbu għalik u kellmuk fuq il-mulej u l-kelma talla nifditlek qalbek sew fit-talb u sew bil-kelma mxandra. U inti rnexxielek. Irnexxielek terġa' tiġi f'sensik, terġa' taqbad. Il-mulej ma ċaħadnix, il-mulej ma abbandonanix. Vera dnibt, imma huwa qalli naħfillek. Imma l-ispirtu tiegħi għadu jħobbu. L-ispirtu tiegħi huwa l-vera jien bħala mwieled mill-ġdid. Li kieku ġismek jieqaf jaħdem illum inti, sewwa inti għalhekk inti diġà tissejjaħ minn issa wlied Alla. Diġà issa salvat, mhux tkun salvat. Il-ħajja ta' dejjem ma bdiċ meta tmut, il-ħajja ta' dejjem tibda meta titwieled mill-ġdid. Allura jiena u inti diġà għandna l-ħajja ta' dejjem fina, saħwa. Amen. Dan huwa talim għalija li vera eni ħafna. Anka meta nisma' il-Pawlu jitkellem fl-Iskrittura, għalli ma parti minnu qed jirreferi. Sewwa? Għalli ma parti, kif ħanamela din jekk jien inħossni dajjef? Kif jiena ħan iddikjara li jiena kapaċi għal kollox permezz ta' Kristu li qajwini? Li ma parti minni kapaċi nagħmel kollox permezz ta' Kristu li qajwini? Mhux ġismi? Huwa l-ispirtu. Akbaru dak li hemm fija minn dak li hemm fid-dinja, mhux ġismi. Mhux l-istonku jew l-imsaren, għax l-imsaren li hemm fija u akbar minn hemm fid-dinja. Huwa l-ispirtu. Li kemm huwa kbir l-ispirtu tiegħi? Size. Għalhekk ismawni fl-Iskrittura hemm kapitlu fejn jekk ma ninsejx żball f'Mark 9. Fejn Ġesu jgħid lid-disċipli tiegħu, għal bniedem dan huwa impossibbli. Imma l-Kristjani kapaċi għal kollox permezz ta' Kristu li qawwihom. Qed tifhmu aħwa? Mela meta inti tgħid jien Kristjan u jien uman mhumiex neċessarjament l-istess ħaġa. Il-Kristjan huwa uman, imma mhux biss, imma mhux kull min hu uman huwa Kristjan. U mhux kull min hu reliġjuż huwa Kristjan. U mhux kull min huwa jmur il-Knisja u Kristjan. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela, il-kelma talla hija ħajja u qawwija taqta' aktar minn xabla b'żewġ ixfar. Hija tinfed sa tifret minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu u l-ġog il-mudullun u tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela jiena spirtu għandi ruħ, ir-ruħ tiegħi kompletament qed jiġi mġedded u ngħix ġo ġisem. U dan il-ġisem irid nissottomettih. Ħanorikom żewġ skritturi llum u nifqu hemm. Ħanejdilkom waħda fuq ir-ruħ u waħda fuq il-ġisem. Ħammorru fi ktib ta' Ġakbuk kapitlu 1. Morru id-dar u studjaw sewwa minn Romani kapitlu 8 vers 1 sa vers 11. Studjaw sewwa. Ġakbuk kapitlu 1. Mela Ġakbu kien apostlu skont l-Iskrittura
Dan kien nofs ħu Ġesu minn naħa ta' Giuseppe. Xi ħadd infatt il-bradellum saqsini u ħanejda di. Għalli ma Giuseppe kellu u liedu kien miżewweġ qabel ma kellu Marja. Fl-iskrittura m'hemm xejn jindika. Jekk kunx kien miżewweġ qabel, jekk kienx armel, hemm tradizzjonijiet, imma aħna ma nimxux fuq tradizzjonijiet, li Giuseppe hemm ċans li kien jista' jkun li kien armel, kien miżewweġ midiblu l-mara u ħalletlu xi tfal. Imma m'hemm xejn sikur jew żgur. Però ħanilkom ħaġa. Ġili saqsuni rigward fuq Marija. Aħna li nħobbu l-Marija u nonaraw il-Marija u narfu li Marija hija Sidna Ġesu Kristu u għandna nonorawha u nħobbuha. Però ġili saqsuni di, issa jiena nitkellem mill-lat ta' skrittura, xtejn skrittura. Allura Marija baqgħet verġni wara t-twelid ta' Ġesu jew le? Kemm minnkom ġili saqsejtuha din il-mistoqsija? Kemm minnkom intom xċerti jekk baqgħet jew le? Issa isimgħuni. Naqxejn ħan iżvija naqam il-messaġġ, imma ħan ngħidilkom ma importax. Fl-aħħar mill-aħħar baqgħet u ma baqgħetx għal-fidi tagħna fi Kristu ma tagħmilniex differenza. Ejja nagħmluha ċara. Jiġifieri baqgħet ma baqgħetx għal-fidi tiegħi fi Kristu li ma tagħmel la żżid li laqas qasli. Sewwa, kellha bżonn imma toqgħod tibqa' verġni wara. Kienet bżonn juża li tibqa' verġni. Jekk hekk alla rida tibqa' verġni wara, setat? Għandu kull dritt 100%. Imma kellem bżonn li tibqa' verġni Marija. Ma kien hemm l-ebda bżonn. La l-purità tagħha, la s-salvazzjoni tagħha, la xejn għaliex għax jekk ma baqgħetx verġni, ma baqgħetx verġni fiż-żwieġ. Qed tifhmu? Issa, għalkemm l-Iskrittura tgħidlek li Ġesu kellu ħutu, sewwa, u l-Iskrittura tgħidlek mill-istess ġuf tfisser, imma apparti minn hekk. Fi-Ktieb ta' Mattew kapitlu 1 tgħidlek ukoll li Ġuseppe kellu x'jaqsam magħha kif naf. Għax il-Bibja tgħidlek li Ġuseppu ma rafx sakemm kellha Ġesu. Issa wara kellha Ġesu, ma nasibx qagħد iħares lejha. U joqgħod ipittira. Naħseb xtaq jagħmel dak li Alla kien ikkmanda lill poplu tiegħu li għandhom jagħmlu fi żwieġ. U jekk għamlu minn filosofija, xorta kienu jibqgħu qaddisin. Ma kienx tanqishom il-qudusija li kieku kienu jorqdu flimkien u jagħmlu l-imħabban filosofija daw, ma kienx tanqishom il-qudusija. Għax fi żwieġ dak huwa qaddisin Alla li hekk ikun. Jiġifieri it-teorija li baqgħet verġni wara, jekk iridu jagħmlu hekk, jagħmlu hekk. Però fil-Bibja mhijiex. Fil-Bibja tgħidlek li kellu wliedu, kellha tfal, kellu ħutu ħanidu tgħidlek kellha ħutu u tgħidlek li Ġuseppi arafa wara. Issa tagħmel differenza, tagħmel xi differenza għal-fidi tiegħi fi Kristu? Xejn, żero. Jiġifieri mhuwiex worth it tidħlu f'argumenti bħal dawn. Min irid jaċċetta mod, però jiena tal-opinjoni li dejjem inżommu ma' xejn l-Iskrittura, dak żgur. L-Iskrittura dik żgur. Ammen it-tradizzjonijiet mhux ħanibni fuq tradizzjonijiet, speċjalment jekk tradizzjonijiet li ma jmorrux hand in hand ma' xejn il-Bibja. Ammen? Alleluja. Anyway, mela Ġakbu kapitlu 1. Halleluja, vers 21. Neħħu għalhekk minn fuqkom kull ma hu mniġġes u kull fdal ta' ħażen u ilqgħu bil-ħlewwa il-kelma mħawla fikom li tista' salvalkom ruħkom. Hawn x'qed jgħid? Hawnhekk qed jgħid li l-kelma Alla, fl-istess kapitlu jgħidlek li l-kelma Alla hija bħal mera u tħares lejha u inti meta timmedita l-kelma Alla tbidlek. Sewwa, hawnhekk qed jgħidlek l-emil tagħkom jekk intom timmeditaw il-kelma Alla, il-Bibja tbidlek u ruħek tkun qed tiġi salvata. Xi tfisser salvata? Qed tiġi mġedda, qed tiġi riġuvinata, qed tiġi issa x'qed tiġri. Allora meta jiena u inti nikbru spiritualment, meta aħna ngħidu inti qed tikber spiritualment, jew dak kiber spiritualment, mhux fl-ispirtu kiber għax fl-ispirtu tiegħek ma jkbirx. Li kiber ir-ruħ, l-erja tal-emozzjonijiet, tal-ħsibijiet, tal-raġunajiet, ma tibqax taħsibha bħal qabel, sefhem, ma tħalli l-affarijiet ta' qabel ma jiddominawlekx iktar ħajtek. Għaliex għax issa jekk inti verament qed tiekol il-kelma kontinwament, il-kelma Alla, il-logos, meta tikolha inti, issir ħajja fik u x'qed tagħmel? Qed ismaħħa.
l-ruħ tibda tikber, timmatura u tibda ssir fl-istess livell ta' l-ispirtu. Isismawa. Mela l-ispirtu tiġawa matur. Ir-ruħ għada baby, il-suke. Meta inti tibda timmedita l-kelma talla u tpoġġi l-kelma talla fil-prattika, ruħ, is-suke, l-emozjonijiet, il-ħsibijiet, il-raġunajiet. Ara da ma dix taqbizlu, ara kemm għadu iktar, kemm sar kemm tranquil. Illa kemm ma konx nafek tuħu paċenzja daqshekk, qabel żieħbi. Ġara, kibret ir-ruħ. Kibret. U sar il-Kristjan li ruħu kibret, is-suke kibret, l-emozjonijiet huwa dak li ngħidulu aħna Kristjan matur. Mature Christ, Christian. Il-ġisem issa, ħanorikom skrittura waħda, għad tuħdu pjaċir b'dan it-talejn maħwa. Grazzi lil-Ġesu. Morru fl-ewwel Korintin, u ħanifqad biċċaw f'dan. Għatini daqsxej, praise and worship tiġi saw, tiġi broħi. L-ewwel Korintin kapitlu 9 semawni di. L-ewwel Korintin kapitlu 9, vers 26. Isma' waqdi l-iskrittura. Kemm interessanti. Mela jien issa hekk niġri. Senati, number 1. Jien, min jien? Meta Pawlu jgħid jien, għalma parti mill-spirtu ruħu ġemet jirreferi. Għall-spirtu, l-spirtu huwa min jien, kolħat jgħidha, l-spirtu huwa min jien verament. Ir-ruħ hija l-erja ta' ħsibiet u ir-raġunamenti tiegħi, is-subconscious tiegħi. Sewa dak huwa part minnu. Mela issa Pawlu tgħid hekk ismaħħa. Jien, l-ispirtu jien, issa hekk niġri. Mhux qisni bla doċċ, ma nissarax bħalli kieku qiegħed nagħti fil-vojt. Iżda ismawna jien, l-ispirtu jien li l-ispirtu jien issa qiegħed fil-kontroll. Jien, x'nagħmel? Nakkes bl-aħrax il-ġismi u njassru biex ma jiġrilix li wara li nkun ibrid kajt lil ħaddieħor jien stess insib ruħi ikkundannat. Mela x'qed jgħid Pawlu hawnhekk? Il-jien, l-ispirtu jien, qiegħed fil-kontroll, l-ispirtu jien nikkontrolla kif ħanaħseb kif ħanaġixxi dak billi nikol il-kelma talla u nħalli l-kelma tbiddilni. U l-ġismi ma nħallihx iktar jiddettali x'għandi nagħmel, issa jiena ngħid il-ġismi x'għandu jagħmel. Il-ġimgħa l-oħra ġibtilkom l-eżempju. Fejn qedtilkom bħallhom ġimgħa bdejt kelli bdiet noqgħod quddiem it-television u nistrieħ hekk u noqgħod nirrileksja. Imma jien qed il-ġismi mur fuq it-treadmill u waħdem. Għandek bżonn tagħmel l-exercise għax ħadibda tiġġamja. Allura jien bat li ġismi, poġġejti fuq treadmill, ġismi jafas il-buttuna u għamilt nofsija u ġismi għamel nofsija treadmill. L-ispirtu tiegħi għandi bżonn workout? Le. Il-ġismi ma jekk irid ingawdih u ngħinu jgħix b'saħħtu. Sewwa? Mela x'għamilt? Meta jiena għamil dak l-eżerċizzju, l-ispirtu tiegħi iddomina lil-ġismi. Sewwa? Allura kif ħanikber jiena fl-ispirtu? Nħalli l-Alla jmexxini. L-Alla jmexxini. L-Alla bl-ispirtu tiegħu jaħdem mill-ispirtu tiegħi li huwa mwieled minnu. L-ruħ, jekk ir-ruħ tkun imġedda bil-kelma, dak li Alla jrid jagħmel ħajflowja ħafna iktar faċli biex ġismi jikkoopera. Qed tifhmu? Meta nagħmel hekk, jien qed insir Kristjan ittrasformat minn glorja għal glorja permezz tal-Ispirtu. Halleluja fi Kristu. Grazzi Ġesu. Glorja l-Mulej. Ejja nitolbu, ejja nbaxxu rasna. Jekk inti l-lejla hija tgħawwed tgħidli Pastor, jiena għadni ma twelidx minn ġdid.
reliġjuż jew ġieli smajt b'Ġesu, imma minix żgur jekk kienx salvat, jekk kienx imwieled mill-ġdid. U nixtieq li nkun żgur li jiena spiritwalment imwieled mill-ġdid. U nixtieq nagħti ħajti l Ġesu Kristu, ngħidlu jsir is-Sit u s-Salvatur tiegħi. Jekk dal-persuna inti għadek qatt ma kont salvat, għadek m'inti żgur jekk inti vera tgħid ħajtek il-Ġesu, jekk intix dnubietek maħfura, jekk ismek huwiex miktub fi ktieb tal-ħajja, jekk m'inti żgur, tista' tkun żgur il-lejla. U lejla tista' tolli jdejk ħan nitolbu miegħek. Hawn xi ħadd illum jixtieq tagħti ħajtek lil Ġesu għall-ewwel darba. Hawn xi ħadd illum għall-ewwel darba. Tixtieq tagħti ħajtek lil Kristu hawnhekk għall-ewwel darba. Olli jdejk jekk hawn xi ħadd jixtieq jagħti ħajtu lil Ġesu għall-ewwel darba. Tixtieq tkun żgur li inti salvat. Tkun imwieled minn ġdid. Hawn xi ħadd illejla olli jdejk. Anyone. Għal dawk li intom qed taraw minn fuq YouTube u Facebook, jekk inti l-lejla tixtieq tagħti ħajtek lil Kristu biex inti titwieled minn ġdid, l-Ispiritu tiegħek jitwieled minn ġdid. Halleluja. Grazzi mulej. Ejd it-talba warajja, kull m'għandek tagħmel hija tagħmel lil Ġesu tagħmlu s-sit u l-mulej u s-Salvatur tiegħek. U tgħid il-Ġesu jiġi f'qalbek. U inti titolbu u jisimek. Jekk inti temmen li Ġesu għalli ben tal-ħaj mit għalik fuq is-salib u permezz tal-mewt u l-qawm inti jew inti ġejt salvat, inti s-salva. Nubietek jiġu kollha maħfura. Tibda ħajja ġdida. Ejd it-talba warajja minn qalbek li l-Missi Qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek, grazzi tal-imħabba tiegħek. Mulej nemmen b'qalbi kollha li Ġesu huwa li ben tal-ħaj. Nemmen li huwa verament mitalija fuq is-salib u permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħu illum jien salvat. Ġesu ejja f'qalbi. Imlini bl-Ispiritu Santu u bil-paċi tiegħek u użani millum il-qudiem. Illum ngħid le lid-demonju, ngħid le lid-dnub bil-qawwa tiegħek mulej. U l-lum nibda relazzjoni ġdida ħajja miegħek Ġesu permezz tal-kelma tiegħek u l-Ispiritu Santu għal glorja tiegħek missir. Amen. Jekk inti għaddik it-talba llum minn qalbek għall-ewwel darba inti llum salvat, inti mwiled minn ġdid, nubidek maħfura u issa tissejjaħ bint jew iben għall-ħaj. Tliet affarijiet li għandek tagħmel fuq tlieta toqgħod il-borma. Kompli aqra l-kelma talla, studja l-kelma talla, aqra medita. Itlob il-Alla, kelmu, ringrazzjah, faħru u t-tielet. Ejja xxierek fejn hemm il-poplu tal-Alla miġbur. Ejja River of Love, indaqa' magħna kull nhar ta' 4 u nhar ta' 6 fis-7 ta' filgħaxija u kull nhar ta' ħadd fl-10 ta' filgħodu. Għal dawk li intom qed tarawni llum, is-sibt li ġej u l-weekend li ġej, il-mulej poġġi li f'qalbi biex nagħmlu healing service. Ħassejta b'mod ċara li l-mulej irid jagħmel healing service. Aħna ta' spiss naraw nies ifiqu, nirringrazzjaw għadna kif smajna testimonianza glorjuża ta' xi ħadd fiq minn kanser stage 4, nagħtu glorja lil Sidna Ġesu Kristu. Halleluja. U jekk inti qed tara dal-messaġġ mhux b'kombinazzjoni, inħeġġek kun magħna nhar is-sibt fis-7 jew il-ħadd filgħodu fl-10. Il-bqija, God bless you, narawkom is-sibt li ġej u l-ħadd li ġej.